Alleluia, Alleluia. Alla nasibna Ġesu Kristu, id-dawa l-lajnej ta' qalbna, biex narfu x'in-nittama tas-sejħa tagħna. Alleluia, Alleluia, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispiriti ħżiena u wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jirbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Għalilhom fejn tidħlu f'xi dar, ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqakomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mal-Għajxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjatem u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Alleluia, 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 Alleluia. Lodu bil-jeda. Eżis morda u eżis anzjani. Wara bosta ħdud nitkellmu dwar is-saltna, illum għandna silta mill-Evanġelju li turina illi issa aħna bil-mamudija li rċevejna meta konna żgħar parti minn din is-saltna. Il għaliex Alla għamilna parti minn din is-saltna qabel ma twelidna. Fit-tieni qari li smajna dalgħodu meħud mill-ittra lill-Efesin skont San Pawl. San Pawl jgħidilna illi Alla għażilna u ippredestinana biex inkunu parti minn din is-saltna skont pjan infassal minn qabel. Mela aħna il-kol kemm aħna nagħmlu parti minn din is-saltna. U fil-qari li smajna għandna is-sejħa tal-profeta Amos u għandna id-dixxipli x'kellhom jagħmlu meta jmorru iħabbru. U nibdew mill-ewwel qari. Ħuti fl-ewwel qari għandna saċerdot għaw min jgħidlu Amasija, għaw min jgħidlu Amasja, li kien saċerdot tat-tempju f'Betel li hija belt ta' sultan. U l-profeta Amos li ma kienx minn hemm mar f'din il-belt u beda jħabbar. U s-saċerdot bataljeħ għallu isma' għallu hawnhekk hija belt ta' sultan, għallu inti m'intix minn hawnhekk, għallu mur ħabbar x'imkien ieħor, għallu hawn mhux postok. Hawnhekk naraw l-arroganza ta' persuna li taħseb li l-Knisja hija tagħha. U l-profeta jgħidu lejħu jgħidlu
Għax jiena la jien profeta waqqas bin profeta. Għandkom tkunu tafu li dak iż-żmien is-saċerdoti kienu jiżżewġu u t-tfal tas-saċerdoti kienu jsiru saċerdoti. Allura s-saċerdossju kien jgħaddi mill-missier għall-iben minn ġenerazzjoni għall-oħra. U peress li dan il-bniedem, il-profeta Amos, kien raj li jira l-merħliet u kien bniedem li jizbor s-siġar. U allura ma stħoqlux speċi li jkun ħabbar tal-kelma tal-Alla. Imma l-kelma tal-Alla qiegħda turina li Alla ma jinqedix b'nies supervi u mimlijin bihom infushom, imma jinqeda l-iktar bi bnedmin li huma umli u li jidhru li huma tajba għal xejn. U l-profeta Amos għallu il-għaliex jien minkejja li jiena raj u minkejja li jiena nisbor is-siġar, il-mulej sejjaħli u batni sabiex inxandar il-kelma lill-poplu ta' Iżrael. U wara din is-sejħa tal-profeta Amos ngħaddu għall-Evanġelju fejn għandna lil Ġesu flimkien ma' 12. U Ġesu qiegħed jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Qiegħed jgħallimhom x'għandhom jagħmlu meta jmorru jxandru. U din is-silta fiha ħafna espressjonijiet u frażijiet li nixtieq li nispjegahomkom. Beda jibatom 2-2. Għaliex 2-2? Għaliex fl-Antik Testament u fi żmien Kristu, meta bniedem ikollu każ il-qorti, ma jistax jippreżenta l-każ fuq bniedem wieħed. Il-liġi kienet titlob li jkunu żewġ persuni bħala xhieda ta' dak li raw u dak li sema'. U allura Ġesu qiegħed jibathom 2-2 ħalli mhux wieħed ikun ra u sema u jippredka x'ra u x'sema, imma jkun hemm ieħor miegħu li jikkonferma dak li raw flimkien u dak li semgħu flimkien. Mela beda jibathom 2-2. U issihom biex ma jieħdu xejn magħhom ħlief żewġ affarijiet. Il-ħatar li huwa sokk twil u sandli. Ħuti il-ħatar it-sokk twil immaġinaw li huwa il-baklu tal-isqof. Illi xi ħud jgħidu li huwa simbolu tal-awtorità. Imissa naraw eżatt xi fisser. Il-ħatar ifakkarna fl-Antik Testament meta Mosè mar quddiem Alla u qallu mallem, qallu in-nies qegħdin igergru għax m'għandhomx ilma xi jxorbu fid-deżert. U Alla qallu aqbad il-ħatar u ħabbat fuq il-blat. U Mosè qabad il-ħatar u ħabbat fuq il-blat u ħareġ ilma tax-xorb. Mela l-ħatar huwa l-qawwa ta' Alla. Dak fi fisser il-ħatar. U l-istess meta waslu ħarġu mill-Eġittu bis-soldati jiġru warahom u waslu fejn il-baħar, Mosè dar lejn Alla u qallu x'se nagħmel? Qallu aqbad il-ħatar tiegħek u lih lejn is-sema u l-baħar se jinferaq fit-tnejn. U Mosè qolla l-ħatar u l-baħar inferaq fit-tnejn u n-nies setgħu jgħaddu minn ġol baħar. Mela il-ħatar ifisser il-preżenza t'Alla u l-qawwa ta' Alla. U qallhom tieħdu xejn magħkom, ħudu biss ħatar, ħudu biss magħkom lil Alla. L'għandkom għalfejn tieħdu computer, l'għandkom għalfejn tieħdu tablet magħkom, l'għandkom għalfejn tieħdu karozza, ħudu biss lil Alla. U s-sandli, xi fisser is-sandli? Ħut is-sandi kienu jilbsuh biss dawk in-nies li huma ħielsa. Fi żmien Ġesu u anke qabel kien hemm l-iskjavitu. U min kien skjav ma setax jilbes is-sandli. Allura n-nies kienu jindunaw minn skont kif inti liebes
li inti skjaf jew inti bniedem ħieles. Mela s-sandli jfisser li inti bniedem ħieles. U Ġesu qallhom mill-apostli lid-disċipli ilbsu s-sandli għalfejn biex turu li intom ħielsa mill-iskjavitu tax-xitan. Intom li aċċettajtu s-sejħa li għamiltilkom, intom li lqajtu l-kelma tiegħi, intom li sejrin twasslu għal ħaddieħor, intom m'intomx iktar skjavi imma sirtu persuni ħielsa bis-saħħa tiegħi. Allura ilbsu s-sandli. U dan is-sandli għandu iwassalkom f'postijiet oħra fejn tmorru tippritkaw ħalli tagħmlu lil ħaddieħor ukoll ħieles mid-dominju tax-xitan. U hemm frażi oħra, tom is-seta fuq l-ispjiet timnizza, tom is-seta. Mela s-seta mhix tagħhom. Jien li qiegħed naħdem fl-għalqa talla u anke intom li qegħdin taħdmu fl-għalqa talla miegħi. L-għalqa mhijiex tagħna. U s-seta kull ma nagħmlu mhijiex ġejja minna imma ġejja minn Alla. Tom is-saltna, is-saħħa, is-seta fuq l-ispjiet timnizza. L-apostli u d-disċipli ma kellhomx seta li jkeċċu xjaten għax kienu bnedmin bħalna. Imma Alla silifhom parti mill-qawwa tiegħu biex jinqdew b'dik is-seta biex jagħmlu leġubijiet f'isem Alla għax il-Knisja mhijiex tad-disċipli imma l-Knisja hija ta' Alla. Jekk ma jilqgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn ma saqajkom. Da jurina ħuti li l-bxara tajba trid titwassal lil persuni bħala stedina. Ma nistgħux nimponu ruħna, niffittaw in-nies u nġelu lin-nies bil-fors jew brikat. Jiena nxandallek il-kelma u jekk tittaċċetta affarijiet tiegħek u jekk ma trix taċċetta affarijiet tiegħek. Jekk tittaċċetta jiena nkompli nagħtik il-kelma, jekk inti ma tridnix inwassallek il-kelma jiena naqbad u nitlaq minn dak il-post u jmur inħabbat bib ieħor. U l-aħbar li kellhom ixandru kienet biex in-nies jindmu. Fl-4 tarmiet ħuti meta irsaqna lejl-artal biex nagħmlu l-irmit fuq rasna, is-saċerdot u jpoġġi l-irmit fuq rasna għalilna indmu u emnu fil-bxara tajba. Dan huwa kliem Ġwanni l-Battista illi beda l-predikazzjoni tiegħu b'dan il-kliem indmu u emnu fil-bxara tajba. Meta Ġwanni ġie arrestat, Ġesu ħadan il-diskors minn ħalqu u beda jippriedka bħal San Ġwanni l-Battista u għalilna indmu u emnu illa li x-saltna ta' Alla hija fil-qrib. Illum Ġesu qiegħed jgħaddi dan il-karigu lid-disċipli tiegħu biex imorru u lin-nies jgħidulhom indmu u emnu fil-bxara tajba. Imissa li d-disċipli mietu kollha u issa li hawn aħna bħala parti minn din is-saltna irridu nkunu aħna li nirċievu dan l-inkarigu u mmorru u nwasslu din il-kelma u dan l-invit. Indmu u emnu fil-bxara tajba. Eżis meta mmorru nxandru, anzi il-vokazzjoni li nxandru mhijiex tas-saċerdoti u tal-qassisin. Qabel il-konċilju hekk konna nippritkaw u ngħidu. Imma mill-konċilju law, il-konċilju tagħna illi kull nisrani bis-saħħa tal-mamudija li rċieva huwa parti mis-saltna huwa disċiplu li jrid imur iwassal aħbar tajba. Għandi minn għandi qudiemi bl-esperjenza kollha li għandu sabiħa jew kera, bl-esperjenza li għandu li taqbel mal-kostumi tiegħi jew le, anke forsi li għandu ħajja skandaluża,
jien lil dik il-persuna rrid iwassli l-aħbar tajba. Li jekk hija bniedma ħatja ta' xi ħaġa, jiena rrid ngħinha sabiex tara fil-ħtija tagħha u mill-ħtija tagħha tinduna biha u tasal biex titlob il-maħfra. Li jekk għandi persuna qudiemi li hija mimlija bid-dubju, jien irid iwasslilha aħbar tajba dik il-persuna billi nkellimha iwasslilha l-kelma biex inqawwi fiha il-fidi. Illi jekk qudiemi għandi persuna biqtieħ il-qalb illi għaddejja minn tunnel ta' dlam illi ma tarax dawl, qalba maqtuha minn kollox, jien għal dik il-persuna irid iwassilha kelma aħbar tajba fejn indaħħal fiha it-tama. Jekk jien għandi persuna illi qiegħda fid-dlam komplet, jien għal dik il-persuna rrid nixel sufarina, nixel xema biex fil-ħajja tagħha nixel ilha dawl. Jekk jiena qudiemi għandi persuna imnikta minħabba ħaġa jew imħabba ħaġa oħra, irrid il dik il-persuna inwassilha kelma ta' kuraġġ, aħbar tajba illi inġibela tbissima fuq fomma u ferħ f'qalba. U dan huwa ħuti il-Vanġelu li aħna rridu ngħixu l-ewwel aħna, huwa l-Vanġelu rridu waslu lil ħaddieħor. Naħseb taqblu miegħi illi fil-ħajja hawn ħafna nies li għandhom bżonn ta' kelma ta' kuraġġ u kelma ta' inkoraġġiment. U naħseb li taqblu miegħi illi fis-soċjetà tagħna jeżisti razziżmu mhux bejn ġilda bajda u ġilda sewda, imma bejn ġilda bajda u ġilda bajda. Fejn nagħmlu differenza bejn persuna u oħra, bejn klassi u klassi oħra, biex ma ngħidx ukoll ċertu bullying anke fil-parroċċja tagħna u forsi anke fil-Knisja. Fejn noħolqu il-klassijiet u fejn ċertu nies qishom ma jagħmlux parti la mill-parroċċja tagħna u lanqas mill-Knisja. U b'dan il-kliem tal-lum tal-Evanġelju aħna l-koll kemm aħna obbligati biex il-dawn in-nies li huma vittmi ta' bullying u ta' razziżmu aħna iwaslulhom kelma ta' kuraġġ. Jista' jkun bniedem illi ibati bl-HIV, jista' jkun bniedem gay, jista' jkun bniedem li mesma droga, ħabs, minn kollox. Dak il-bniedem ma nistax inħares lejh bħala li huwa inqas minni u bħala bniedem li huwa ta' second class fil-Knisja. Fil-Knisja m'hemmx first class u second class. Fil-Knisja il-koll kemm aħna l-istess. Hemm karigi differenti, imma min għandu l-karigi fil-Knisja huma sempliċement ministeru ta' qadi, mhux ta' unur u mhux ta' privileġġ, imma huwa sempliċement ministeru ta' qadi. U l-qadi li rridu nagħmlu huwa li aħna waslu aħbar tajba lil kulħadd. Ħuti ma nħallux li l-ministeri li nokkupaw fil-parroċċa u fil-Knisja jitilgħu għal rasna u noqsu mill-karità. Żommu quddiem għajnejkom dejjem il-kliem ta' Kristu. Morru u wasslu aħbar tajba lil ħolqien kollu.